Għamilt perjodu. Again, apparti il-problemi li kollu ġo moħħi fakjati minni għax id-DNA tiegħi alla ħażin. Konna nirrehearsjaw, konna iż-żmien tal-musicals, konna nirrehearsjaw għal-alla u production week. Illa, asna fixin konna marru d-dar. U kont naħdem, ġo iso fabbrika tal-ikel, imma kont naħdem waħdi, San Juan, ġifiri il-post kont niftħu jien, nixtri ħaxix jien nsajjar jien, kien kbir il-post, lonely, waħdi, sajjen, solo. U kont nirrehearsja dan l-ostja songs tal-musicals u ġizmin, da żmien partikolari li kont imkisser, ġifiri nispeċa minn rehearsals ma nafx. Flok kont imur id-dan, ħanorqot fuq il-post, ħallet li sin umaw, kont nikun imdamdam. Waħda minn l-għara affarijiet li kont nobot li kien qabbadni fucking depression. Mhux ix-xogħol u x'inhu, I don't mind. Imma waħda minn l-affarijiet li kont nobot nagħmel f'dal post. Di l-ostja fabbrika tal-ikel. Meta kont insajjer it-tiġiġ, kont insajjer it-tiġiġ ġo Borom, gbarek. Kenna waħda, anyway. Issajjer l-art natfu, niftakar meta kont innaddafa l-Borma, tant tidħol nofsok ġo fija di l-ostja Borma. U kont nara li nifsi naħsar il-Borma u ngħid, again, bir-rispett kollu lej kull min jaħsar il-Borom fġieħ id-doluri. Imma jien l-onestak titlob li ngħid dak iż-żmien kont nadar kif spiċċajt ħaqqan. Rasi bil-maqlub ġo Borma u dik kienet ġejja wara li jien dejjem ħdimt qabel dik kont naħdem għamil 13 sena naħdem fil-fotografija. Eżatti qabel dal-ġob kont naħdem fil-fotografija. U kien naploda bil-qatt keċċejt mix-xogħol. Keċċejt mix-xogħol unjust li qiegħda fuq it-Times, di hemm artiklu fuq it-Times li mbagħad fiċċejt bis-saħħa tal-Labor Office dak iż-żmien, fiċċejt minn keċċini moqran kollu, jalla jisimgħu podcast tiegħek għax tajjeb għalik qed ngħid moqran. Kien keċċa li l-ħija għal xejn, ġifieri bil-qort imbagħad kienet waħlu multa bla bla bla. Imma persi kont bla xogħol u l-ewwel darba li bħala adult kont bla xogħol, ħadmitni ħażin hija, ħadta ħażin. Allora l-ewwel job li ġi tal-kxina niftakar min għamil li mhux min għamil l-interview, is-sit Robbie De Manuele Kanadis, bajt inħobbu tal-lum. Indun għalli man, you're overqualified for this, you know. Ma peress li kien jiġi teatru kien arafni sort of u hekk. U għatlu għalli teġi sa kemm issib job ieħor minn għalmek u nitbażwar għallu titlaqli. Għatlu it could happen, Rob. Għatlu, imma u xinu, naqal do it. U kien ħaddimni, kon truth be told, moħħi bada jgħid li xin namelaw. Again, nistama forse naqasili, jew I don't know, imma dik kienet il-verita. U l-għar momenti kienu jkunu ġodi z-zobta Borma, sajjen. Borma kbira, kif nindaħħar rasi fija biex nilħaq il-qiegħ? Il-ħin najt, men. U hija bad nidwejja, fucking sħaba sewda, whatever. Darba tnaħsela kif noħroġ rasi minna. Dak iż-żmien kont ikun bażwar, kont tajjin, minn kullhom kien kont tajjin. Xi ħadd jgħid li, Mark, ġew widnej, apparti li smajtu minn ħassejt nifsejħ jew nifsejha ma' widnejja. Ġo fabbrika vojta, jien waħdi. Mark. Ovvjament m'hemm ħadd hekk. Fil-post San Ġwanda, meta nirrakkonta lil-Robi lil-bosa tlu, whatever. Fej eżatti fej kont qiegħed, għax għalli hawnhekk saru ħafna renovations u għajna ħajta minn kienu toilets. Għajlinu toilets għamilnihom hemmhekk, kienu qatlu kok Taljan. Astja. Fuq il-post għajdli u għajatlek ngħidlek u lex għajatli u imma mhux cool bħala storja, ġifieri jiena lejja this is the truth. Hekk ġara nafu 100% li xi ħadd għajatli. Imma kont waħed. Ir-riħ ukoll. U r-riħ. Ir-riħ l-iktar fucking werrek għax jien naf tisma' xi ħaġa forsi nafu erzaq xi ħadd barra jew kelpu tajt di jom jgħidlek li x'għamilt fuq għaftek jiġifieri still. Ara, dak il-ħin niftakar li ovvjament waqaft id-dur u tfittex, mhix it-tip li sa ngħidlek jiġifieri bżajt u tlaqt id-dar, mhix it-tip, imma tiġġamja. Kellek xi esperjenza tal-paranormali jew xi ħaġa inspjegabbli jew inkella UFOs? Tixtieq taqsama magħna? Jekk iwa, ikkuntattjana fuq daw il-links li ħantukom.